Aktar minn 48 siegħa mindu l-Prim Ministru Robert Abela ħareġ jgħid lid-deputat Mexxej tiegħu ir-riżenja mill-kariga u Chris Cardona fiil-muta. Għadu qed jevita kull kuntatt mal-midja u mhux iwieġeb messaġġi jew telefonati. Cardona baqa' m'għamel l-ebda kumment fuq il-midja soċjali tiegħu għajr għal post fuq Facebook li tidher qed tiskulpah minn xi involviment fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja. Kollox jindika li l-eks Ministru ma kien kuntent xejn li tneżża mir-rwol li kien natalu mid-delegati Laburisti tal-Partit 4 snin ilu wara li l-eks Ministru Konrad Mizzi ukoll kellu jirriżenja fuq rivelazzjonijiet xokkanti ta' allegat ħasil ta' flus u tixħim permezz ta' kumpanija segreta fil-Panama. Iżda minn barra skieti tar-rax ta' Cardona, anke l-Prim Ministru nnifsu qed jevita kemm jista' jkun mistoqsijiet dwar l-eks Ministru tal-Ekonomija. Tul il-jum Robert Abela ma kellu ebda avveniment uffiċjali għal-midja u meta kmieni filgħodu konna qed nistennew quddiem Kastilja u għażel b'mod insolitu ħafna li jidħol jiġri mill-bib tal-ġenb u bekk jevita d-domandi ta' net news. Sa dan it-tant la l-Prim Ministru u lanqas il-Partit Laburista ma ppubblikaw littra ta' riżenja ta' Cardona u għaldaqstant mhux magħruf x'raġuni ta' l-eks deputat Mexxej għar-riżenja tiegħu mit-tmexxija. Li żguru li minn qabel kienu bdew il-manuvri ta' Robert Abela u n-nies tiegħu li diġà għandhom il-favorit għad-Deputy Leader. Jidher li għal dan il-għan il-Partit Laburista se jkun qed iressa l-lasti u jbiddel l-istatut biex jagħlaq il-bieb lil ministri u deputati li jappoġġjaw lil Chris ħalli dawn ma jkollhomx ċans jikkontestaw għall-kariga.